Ir-raġel ta' 35 sena minn Ħalkirkop li kien involut fl-aċċident ta' traffiku fi triq ħalfar fil-Kudja il-ħamis wara nofsinhar Alja Pallaru jinsab fil-periklu tal-mewt skont stqarrija tal-Pulizija. Dan l-aċċident seħ meta s-sewwieq ipprova jevita quddiem mas-sfiċċa tal-ħadid li wieħed minn fuq it-trak misjuq minn raġel ta' 34 sena minn Birżabuġa. Biex jevita din il-massa tal-ħadid li sservi bħala pis tal-krejnijiet, ir-raġel spiċċa baqa' dieħel għal fuq il-barriers fuq in-naħa l-oħra ta' triq. Il-Maġistrat tal-Assa Ġanella Kamilleri Busuttil qed tmexxi inkjesta fl-waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. F'aċċident separat li seħħ il-ġimgħa l-ħabta ta' nofsinhar anzjan ta' 78 sena mill-Lamġar jinsab fil-periklu tal-mewt wara l-intlaqat minn muturi li kienet jinstaq minn raġel ta' 33 sena resident il-Mellieħa fi triq għajn tuffiħa l-Imġar. L-anzjan ingħata l-ewwel għajnuna minn tim mediku iżda teħed l-isptar b'ambulanza fejn aktar tard ġie ċertifikat bi ġrieħ serji. Ix-xoffier tal-mutur sofra biss ġrieħ ħfief u ġie kurat f'ċentru tas-saħħa. Il-Maġistrat tal-Assa Joseph Gatt ħatar inkjesta waqt li f'dan il-każ ukoll għadhom għaddejjin l-investigazzjonijiet tal-Pulizija.